Seba' xhur ilu propju f'Awwissu li għadda l-Partit Nazzjonalista, grazzi għal ħidma ta' Shadow Minister Yves Borg Bonello, kien preżenta dokument ta' konsultazzjoni bl-isem Innatfu lil Malta li jelenka s-soluzzjonijiet proposti għall-isfidi ta' pajjiżna fl-maniġġar tal-iskart u l-indafa pubblika. Il-pjan kien propju jindirizza l-problemi urġenti li qed jolqtu l-aktar żoni popolazzjoni densa fil-pajjiż u jfassal triq lejn komunitajiet aktar notfa u b'saħħithom għal kulħadd. Id-dokument kien isejjaħ l-azzjoni immedjata li tirrifletti soluzzjonijiet għal ġid taċ-ċittadini Maltin u Awċin kif ukoll għan-negozju għall-esperjenza ta' livell għoli li pajjiżna jista' jagħti lit-turisti li jiġu jżuruna bbażati fuq konsultazzjoni flimkien ma' viżjoni fit-tul. Fost l-oħrajn f'dan id-dokument kienu proposti kontenituri tal-iskart taħt l-art li tfisser li dawn ikunu siġillati kif ukoll installati taħt il-bankini li jnaqsu r-riħa u jrażnu l-pests, ċoħe firien, musu u irdien fost oħrajn. Ta' kizmien, il-Gvern Laburista kien saq li dan ma setax ikun possibbli madankollu 7 xhur wara. Il-Labor se jkun qiegħed propju adotta l-proposta tal-Partit Nazzjonalista. Dan kif, grazzi għal ħidma proattiva mill-Oppożizzjoni, il-Malta Today tirrapporta li s-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield ħabbar li ġew identifikati 10 siti sabiex jiġu installati taħt l-art dawn il-bins, fost oħrajn fis-Swieqi, Sliema, Awra u San Pawl il-Baħar.